Il-flus minn fejn jiġu? Kapitali u romanz miktub minn Wayne Flask u ippubblikat minn Merlin Publishers fl-2017. L-istorja tiżvolġi f'sensiela ta' kapitli li jalternaw bejn il-perspettivi tal-karattri differenti, primarjament dawk ta' Robert u Daniel. Il-array isegwi it-traġitt tal-ħajja tagħhom mill-ġranet ta' meta kienu studenti fuq bank tal-istess skola għal preżent fejn it-tnejn għandhom karriera politika fl-istess parlament, iżda fuq naħat opposti tal-Kamra. Flask joffri viżjoni intima u traġikomika tal-magna kapitalista li tmexxi il-kilba l-flus, il-poter u l-korruzzjoni f'Malta. Dan il-ktieb iġenna nistaqsu xi tfisser tkun Malti fis-seklu 21 fi żmien meta kif Flask jispjega metaforikament is-srieb qalb il-ħurrieq diffiċli tarahom. Dal-filmat huwa parti minn serje mtella minn Lovin Malta u Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li fiha tinlaqqgħu il-pubbliku ma' kotba importanti tal-letteratura Maltija. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.